Merħba tfal, jien Miss Sara u nilqakom għal storja oħra. L-istorja li għandi għalikom illum jisimha Is-serb ta' ħafna rjus. U dan huwa ta' Josette Grech u l-illustrazzjonijiet ta' Matt Stroud. Mela, ejja ħanibdew. Darba kien hemm sultan li kellu 3 tfal. Fil-ġnien kellu siġra tagħmel tuffieħa tad-deb darba fis-sena. Bil-lejl kien jiġi serb u jieħu din it-tuffieħa. Is-serb kellu 7 irjus. Is-sultan qal lit-tifel il-kbir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel il-kbir mar imma raqat u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel il-fustani biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel il-fustani mar imma raqat ukoll u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel iż-żgħir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel iż-żgħir mar u meta ġie s-serb qatalu waħda minn irjusu u ħadd tuffieħa tad-deb lil missieru. Dan feraħ ħafna bih. L-għada is-sultan mar ma' tfal biex isibu l-ħofra tas-serb. Il-ħofra kienet kbira ħafna. Is-sultan ġab ħabel twil u rabat qampina miegħu. Taħ lit-tifel il-kbir biex jinżel fil-ħofra u qallu meta trid intawwal il-ħabel doq 3, meta trid tieqaf doq 2 u meta trid intellak doq 1. It-tifel il-kbir niżel fil-ħofra, imma wara ftit daqq waħda u tellaw. It-tifel il-fustani niżel fil-ħofra, imma wara ftit ukoll daqq waħda u tellaw. Għalhekk niżel it-tifel iż-żgħir u wara ftit beda jdoq 3 sakemm wasal fil-qiegħ. L-għar kien kbir ħafna u fih kien hemm bejta tal-għasafar. It-tifel qed iżoqqhom u meta ġiet l-għasfura ħadet gost bih. L-għasfura qaltlu biex jidħol aktar il-ġewwa fejn kien hemm is-sjuf. It-tifel ħa wieħed minnhom. Meta t-tifel iltaqa' mas-serb bdew jiġġieldu u fl-aħħar qatlu. L-għasfura qaltlu biex jirkeb fuqha u jieħu s-serb miegħu. Ħaditu fuq dara għand missieru. Missieru tant feraħ bih li għamlu sultan. U dik hija l-istorja tagħna. Issa, bħala attività li għandha x'taqsam mal-ktieb, ħanamlu t-tuffieħa tad-deb. Issa biex nagħmlu t-tuffieħa tad-deb li ħanamlu, ħanaqbdu ftit ħajt, ħandawru għoqda waħda mat-tuffieħa, u ħanibqgħu ndawru sakemm nagħtu t-tuffieħa kollha. Issa jekk tispiċċalkom il-ħabel ma jimpurtax, nerġgħu nagħmlu għoqda oħra. Nibdew bieħor. Issa bħalma ħanagħmel jiena tistgħu tvarjaw fil-kulur sewwa. Ħalli tiġi qisha tleq
ħalli ma tkunx kulur wieħed biss. Tistgħu tagħmlu wkoll jekk għandkom ħafna qosra torbtuhom flimkien. Insomma, dik hija l-idea li tibqgħu iddawru sakemm tattuha kollha u bħalma taraw tibdew tagħmluha differenti. Alright? Mela, u hekk ikollna it-tuffieħa tad-deb. Ma nispera li ħadtu pjaċiru li oġbitkom l-istorja. Narakom darb'oħra. Saħħa u grazzi.